Twaqqaf il-Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali brabta mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Kien il-Prim Ministru Joseph Muscat li ħabbar dan wara laqgħa tal-Kumitat ta' Monitoraġġ dwar iċ-ċittadinanza b'investiment f'Kastilja. Għandna programm li huwa suċċess, programm li minnu diġà inġabru 75 miljun euro, illi 70% minnhom qegħdin issa immarkati għal Fond tal-Iżvilupp Nazzjonali illi issa twaqqaf dan il-fond li ħajkun qed jibda jopera u li permezz tiegħu ħajkun hemm ħafna proġetti li ħajkunu taġi tal-poplu Malti Wawġi. Wara l-laqgħa l-kap tal-Oppożizzjoni reġa' kien negattiv dwar din l-iskema filwaqt li qal li jrid l-ismijiet ta' dawk li kisbu ċ-ċittadinanza taħt dan il-programm ikunu pubblikati. Xi ħaġa li diġà ssir għalkemm mhux fil-mod li jixtieq il-kap tal-Oppożizzjoni. Dwar dan ukoll ikkummenta il-Prim Ministru. L-ismijiet jridu jiġu pubblikati flimkien mal ismijiet kollha ta' persuni qed jieħdu iċ-ċittadinanza u li qed tiġi osservata. Ħadna parir ukoll tal-Avukat Ġenerali li qed jagħti l-parir li l-ismijiet ta' persuni jieħdu ċittadinanza ma jistgħux jiġu segretati minn persuna li tieħu ċittadinanza għal persuna oħra u għalhekk il-liġi qed tiġi osservata totalment. Il-Prim Ministru tenna li l-programm Malti ta' ċittadinanza b'investiment jibqa' wieħed mill-aqwa programmi fl-Ewropa.